Il-Partit Nazzjonali sta jinsab maqsum aktar minn qatt qabel. Dan ikkonfermaħ is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli waqt il-programm in-depth fuq Malta Independent. Saħansitra il-firda fost id-deputati nazzjonalisti ħarġet fid-dehru ukoll waqt riċeviment tat-tieġ ta' eks-uffiċjaloli tal-Partit Nazzjonalista. Il-ġurnalista li kienet preżenti għat-tieġ innutat il-qasma bejn in-nies ta' Delija u dawk li għadhom jagħtu l-appoġġ tagħhom lill-ex-kap Simon Busuttil. Puli ħada għatta blaħabel għall-aġir ta' Jason Azzopardi u Kerel Akulina fejn fil-ġimgħat li għaddew fil-Parlament ħadu pożizzjoni kontra il-kumplament tal-partit. Dak huma bla dubju ta' xejn żbalji tattiċi. Setgħu ma sarux. Li kont jien ma kontx nagħmilhom. Huwa kompla billi ħadha kontra n-nies ta' Simon Busuttil fejn saħaq li huma ma jafux x'inhu ma jagħmlu u li qed jisparaw f'saqajhom. Allura hekk li hu strateġikament żgarrat qed jispara f'saqajh. Ma jaf xinu jgħamil. U dik hija l-verità. Puli għalaq din il-parti tal-intervista billi għalli Simon Busuttil qed jagħti vantaġġ lill-Partit Laburista u bagħtu jagħmel eżami tal-kuxjenza. Mhux għalija għal dawk in-nies li qed jaħsbu hekk u qed jagħmlu hekk. Dak li qed jagħmlu huma jivvantaġġa biss lill-Partit Laburista. U allura għandhom jagħmlu eżami tal-kuxjenza. Is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista li ftaħar li l-operat tal-partit għaddej kollu minn taħt idejh ma naqas milli insulenta li sħabu fuq il-bank tal-Oppożizzjoni Marlene u Godfrey Farrugia billi qal li huma ġejjin minn partit irrelevanti. Il-pajjiż ma naħsibx li Marlene Farrugia u l-partit tagħha jitbu. Jieħdulkom il-voti? Frankament, mingħajr ma nista' insolenti naħseb li r-relevanza ta' dan il-partit hija minima ħafna kif qegħdin l-affarijiet illum. Wara l-attaks frenat fuq nofs id-deputati tal-partit tiegħu, Puli stqarr li l-faqar f'pajjiżna qed jiżdied. Stqarrija li għal aktar minn darba ġiet imgidba mill-Eurostat tant li l-persuni imċaħda severament mill-aktar affarijiet bażiċi naqsu bin-nofs minn żmien amministrazzjoni nazzjonalista.